L-imbirka ta' PA, dik li ngħidula bil-Malti, l-awtorità tal-ippjanar imma ħafna u jien naqbel magħhom qed jakkużawha li flok tippjana di qiegħda tħarbat il-pajjiż għax qed tagħti permessi ta' torrijiet ma jispiċċaw qatt fejn kien aħdar jiġi mibni, jiġifieri hemm ħafna affarijiet u daw b'xi mod jew ieħor qed jiġu sanzjonati mill-awtoritajiet għaliex jiena ħadd sehem fit-13 ta' Lulju f'din il-laqgħa fejn kien hemm l-applikazzjoni tal-ispekulaturi biex jitellaw torri ta' 30 solar, hotel 5 star, ma nafx għandniex bżonnu Malta, ta' 30 solar li da huwa 100 metru u fix-xitwa meta x-xemx tinżel iktar l-isfel il-100 metru jiġi bid-dellijiet ta' xi 250 metru u se jġib lil kulħadd jiena laqtitni ħafna x'noqgħod viċin. Li jġib il kulħadd fid-del fix-xitwa Del ta' kwart ta' kilometru. Del ta' kwart ta' kilometru. Fuq xi 7 toroq dojo one way, barra xi 10 snin daw ħafru storbju biex jibnuhom 30 solar, għaw Malta kemm idhom biex jinbena, għandu 10 snin naħseb. Hemm wieħed issa ġie fidej Stivala kien ta' Gazan biex niftehmu li jismu Town Square. Hemm ħofra ilha xi 10 snin diġà jiġifieri għadha ħofra. Fejn l-hemmhekk ukoll lejn Tinija. Fiċin ħafna. Mal-Kantunija. Tinija wkoll ftit metri il-bot, imma dan ħajjiġi għoli iżjed għax l-art titla' tela. U il-Berks se jsir minnu? Issa l-Berks sfortunatament f'dar ritrat ma jidru ċari ħafna. Il-Berks. Il-kamera hemmhekk ma nafx. Għandu xi il-Berks għandu xi 3 solari. Diffiċli, ma jgħat fuq l-internet da bil-kuluri ġifieri jekk wieħed jinteressa jara. Fejn qed fuq l-internet forsi? Fuq l-internet issiba jekk ikun hemm tikteb Cambridge Tower u jew Fort Cambridge Tower. Issa da dikinhar jiena li segwejt għamlu xi 3 kwarti, jaqraw rapporti tal-awtoritajiet kollha possibbli u konnessi għaw Malta. U daw l-awtoritajiet kollha qablu u rikmandaw li jinbena dal-mostru ta' 30 solar ħireġ isu rocket minn ġodan il-forti sewwa li barra li ħajamil daddel kbir, barra li Alla jaf kemm se jinqata' d-dawl għaliex tmim, da fi 400 kamra ħajkun fiha. 400 kamra, jemmu ma tikun 2 f'kull kamra. Mela jisiru 800 nies, 800 ġotoroq żgħar, min jaf kemm se jixalu air conditioners daw, u dak il-power kollu mhux overload se jagħmel, meta aħna id-drainage probabbli se jmur il-baħar, għaliex dik in-naħa ta' Tinija u Kwissisana, id-drainage saru fis-snin 60. Issa ġaw lew ħafna sa' 8 solari, aħseb wara jekk jiġi iżjed. Imma jien nara biċċa ipokresija wkoll John hawnhekk. Għaliex il-gvern donnu ġie jitmellaħ minn dal-bini storiku li fl-2006 l-istess awtoritajiet kienu qalu dan ħaqqu protezzjoni tal-wirt Malti għaliex wara kollox milli jagħmlu l-Ingliżi jibqa' l-wirt Malti wkoll. U allura m'għandu qatt jogħol aktar minn ir-raba' solar. U jiġi rranġat u stmat pulit kif kienet il-Crown Plaza tal-Air Malta floku da. Sewwa, ġo Locker Street. Imma fil-waqt li għaw nieqes minn kull imħabba li il-pajjiż, ġi jitmellaħ li jirrovina għal 10 snin l-attività kollha kummerċjali u residenzjali ta' dik l-erja. Għax di tara ħares law tara l-baħar u tħares lem tara l-baħar dejqa. Ġida ġej toqba fin-nofs, sewwa. Għandek naħa il-Tinja Point. U naħa bizzazza street u ħwienet kollha tax-xatt. Sewwa da ġej f'nofshom trabbijiet 10 snin. Sewwa storbju ġieri ġen trakkijiet mixers ta' 10 snin żguna. Issa, hemmhekk ġejna nitmelħu mill-istorja. U mbagħad Alla jbierek. Ftit snin ilu, Gwardamanġa. Kien hemm villa ħataqat, ħatitmermer, sa qudiema jekk tmur illum tara fit-tela ta' Gwardamanġa, tara blokok kbar tal-konkos biex ma tmux teleb kull tiġi fit-triq, ara kemm qiegħda ħażina di. U Alla jbierek l-istat ta' Malta ħallas ħabta ta' l-2013-14, mhux iżjed. Ħallas 5 miljuni ta' did-dar ħataqa. Di mhux se jagħmlu torri fiha Alla jbierek. Le, di se nirranġawha biex itsir mużew għall-Prinċipessa Elisabetta li għadet fiha ftit ġimgħat at a time hekk bejn l-1949 u 51. U magħha il-bomba edaw
barra 5 miljoni li Alla jaf minn gawda minnhom daw 5 miljoni, barra 5 miljoni li ħallasna biex ħadna l-proprjetà, Heritage Malta ħad toħroġ 10 miljoni oħra biex nagħmlu dal-mużew. Da ħan nagħmlu mużew aħna. Mhux tal-istorja tal-kolonjaliżmu f'Malta, kif jiena nixtieq li jkun hawn xi darba, mhux bil-ħażin bit-tajjeb u l-ħażin, bħalma jiġri dejjem u kullum kien bħalma għandna l-ordni, il-kavallieri ngħidu tajjeb u ngħidu l-ħażin. Sawa. Imma ħanamluh għal prinċipessa qabel saret reġina li kienet tgħix hemm għal ftit ġimgħat f'liema żmien, iż-żmien ta' wara l-gwerra li skont ma qal il-BBC meta mietet għal kienet marret tgħix ftit żmien Malta għax żewġa kien fin-Navy fil-Port il-Kbir ta' Malta qalu biex taħrab id-dwejjaq ta' wara l-gwerra f'Londra bħalli kieku Malta kien hawn xi ferħ kbir wara l-gwerra meta kien hemm id-djar kollha tal-Kottonera u l-Belt Valletta u Taslima imwaqqajn. Ma forsi bil-ġemx u l-bahar. Bil-fors. Imma natura tal-pajjiż għandu. Imma meta kellha l-ġublew tad-djamanti l-aħħar wieħed li għamlet qabel mietet, hotel ieħor li ġa semmejnih darbtejn minn xafin ġew insemmuh bismu, fil-Facebook tiegħu tella ritratti tagħha qiegħda tisfen fil-ballroom sassatejta fil-ħodu ma' sħab Angliżi u tmur il-picnics. Mela tajjeb, mela il-Maltin ta' madwar il-port kienu mejtin bil-ġuħ. Ħarbet minn l-Ingilterra biex ma toqgħodx fid-dwejjaq tal-gwerra u għaw marret tisfen u tagħmel il-picnics u Malta dak iż-żmien ta' snin 46 applikat għal Marshall Aid li hija għajnuna Amerikana għal dawk li batew il-gwerra u Alla jbierek l-Ingliżi għalulhom lill-Amerikani Malta fortizza Britannika ittuhom xejn, dawk neħdu ħsiebhom aħna. U fil-fatt il-Malta Labour Party fil-programm elettorali tal-1950 tista' ssiba fuq l-internet jgħid ċarru tont li waħda mill-affarijiet li jridu jagħmlu huwa jiġġieldu biex iġibu l-Marshall Aid li qatt ma ġie. Però din l-insensittività. Ġifieri hawn ipokresija minnaħa tal-gvern nara jien. Mela tlaqna.